Lodwa tajba. Wara waqfa ta' perjodu ta' xi xhur tul il-pandemija, waqfa fil-pubblikazzjoni tar-rivista Flimkien. Din il-waqfa tatna wkoll iċ-ċans li naħsbu nirrevedu ftit l-iskop tar-rivista. Kullum qegħdin wara dawn ix-xhur qegħdin nvaraw il-Flimkien format stampat ġdid, mhux biss fil-format stampat imma aktar quddiem kun qegħdin nvaraw ukoll il-rivista tagħna l-Flimkien mod anke fuq is-social media kemm Facebook u anke website u aktar quddiem anke permezz ta' podcast. L-ewwel rivista tal-Flimkien li ħarġet mill-kulleġġ ta' Kappillani kien f'Diċembru tal-2004 wara diskussjoni wkoll bejn Kappillani xi jkollhom rivista li tkun waħda unita li taqqat il-parroċċi kollha flimkien u tul dawn 17-il sena baqgħet dejjem toħroġ kull xahar u tqassam anke fid-djar u fil-parroċċi kollha ta' Malta. Bħala Kappillani nixtiequ waslu hekk messaġġ tal-valuri insara u umani f'kull dar f'Malta, infatti din il-verżjoni se titqassam bil-posta u se titqassam b'wieħed ieħor 160,000 kopja kull xahar. Rajna tkun verżjoni li tappella għal ġenerazzjonijiet differenti kif ukoll għal nies li ġejjin minn pajjiżi differenti. Infatti inkludejna wkoll numru ta' artikli li huma bl-Ingliż biex hekk ukoll nilħqu persuni fostna li mhumiex ta' nazzjonalità Maltija u allura din ir-rivista tkun tappella wkoll xi ftit għalihom ukoll. Nixtiequ li Flimkien ikun mezz ta' diskussjoni kemm fil-Knisja Maltija kif ukoll fis-soċjetà Maltija. Fil-bord ġdid għandna numru ta' persuni li ġejjin minn oqsma differenti tas-soċjetà tagħna li l-koll qed jagħtu sehemhom kemm fid-diskussjoni dwar l-għażla tas-suġġetti u l-artikli u anke permezz tal-kitba ġdida tagħhom. Nixtiequ li kemm il-kittieba kif ukoll il-podcast ikunu ta' għajnuna wkoll għad-diskussjoni matura wkoll fis-soċjetà tagħna. Ngħaddi l-kelma lis-Sur Nicole Baldacchino li jissewwa l-editur ġdid tar-rivista Flimkien. Grazzi Fader Mario, e kif qed jgħid Fader Mario, il-Flimkien serva f'dawn 17-il sena biex iwassal kelma u biex iwassal fehmiet ta' bini ta' soċjetà nisranija u dan se jkompli jagħmlu l-Flimkien ukoll iwassal biex iwassal fehmiet differenti li għandna fis-soċjetà kif ukoll fil-Knisja. L-iskop ukoll ħajkun li ma rridux nimponu twemmin jew opinjonijiet u ma rridux nimponu wisq iktar lilna nfusna. Ħanippruvaw bil-għanuna tal-pubbliku illi nkunu mezz li jkabbar dak li verament jagħmilna bnedmin, dak li verament jagħmilna bnedmin differenti li qed ngħixu imma fuq gżira waħda. U allura r-rivista trid mhux biss titkellem imma wkoll tixtieq tisma' u tixtieq tkun mezz biex nakkumpanjaw lil xulxin fil-vjaġġ ta' ħajjitna. Allura kif qal Fader Mario wkoll se jkun l-artikli se jkunu mhux biss u anke fuq il-website mhux se jkun hemm biss artikli bil-Malti imma wkoll bl-Ingliż iridu niftakru illi il-popolazzjoni tagħna qed tinbidel u anke l-insara Maltin ħansejħulhom Maltin qed jinbidlu rridu nifhmu kemm għandna komunitajiet illum, komunitajiet ta' insara li qed jgħixu fostna li wkoll se nippruvaw intuhom vuċi propju fl-ewwel ħarġa iltqajna mal-komunità kbira ta' Indjani minn Kerala illi jiltaqgħu f'diversi parroċċi f'Malta u dawn ukoll iridu insiru nafuhom u jsiru jafuna u insiru nafu l-valuri tagħhom u kif dawn ukoll qed jaġnu l-valuri tagħhom fis-soċjetà tagħna. Ukoll iridu nibqgħu nibnu soċjetà li hija ġusta, soċjetà li niskopru dak li hu sabiħ. Mhux biss allura l-artikli li se jkollna f'din il-rivista mhux biss se joqtu dak li huwa reliġjuż u spiritwali imma wkoll dak li għamilna bnedmin aħjar li nistgħu mbagħad ngħixu l-valuri tagħna. U allura għalhekk mhux se tkun biss il-verżjoni printjata imma wkoll il-verżjoni fuq is-social media fuq il-website li jiġu updateati kuljum, mhux kuljum imma regolarment
biex bekk inżommu il-flimkien aġġornat. Fader Anton? Nirringrazzja lil sħabi li qasmu magħkom ir-riflessjonijiet u x-xewqat tagħna l flimkien kif qal Nicole, ix-xewqat tagħna fejn jidħol flimkien hija li waslu messaġġ imma wkoll illi nisimgħu illi aħna naqsmu bejnietna esperjenzi umani, esperjenzi ta' bnedmin, affarijiet li nġarbu, mistoqsijiet illi nagħmlu, illi dan ikun platform fejn nies jaqsmu bejniethom dak li qegħdin jgħixu u kif jgħixu sitwazzjonijiet differenti illi jgħaddu minnhom b'mod sabiħ, anke esperjenzi diffiċli, anke esperjenzi ta' sfida. U għalhekk nixtiequ li jkun magażin li joffri solidarjetà fejn nies jirrakkuntaw dak li għaddew minnu, nies differenti, nies background ta' familja differenti, jew inkella ta' soċjetà differenti jew ta' xogħol differenti. Aħna nafu jiġifieri kemm in-nies, kemm bnedmin jgħaddu minn mumenti differenti fil-ħajja, minn tiġrib differenti, minn anki mumenti sbieħ differenti, illi dawn naqsmuhom bejnietna u dan il-magażin ikun post fejn nitalmu minn xulxin, fejn nisimgħu lil xulxin, fejn naraw ħaddieħor kif qed jgħix il-ħajja tiegħu b'mod sabiħ, fejn ħaddieħor qed jiffaċċja forsi diffikultajiet b'mod tajjeb, li inti tista' tgħid din hija l-esperjenza tiegħi, dawn huma l-mistoqsijiet tiegħi. U għalhekk anke nappellaw biex l-qarrejja jew daw kollha li għadha pitada jiġu f'kuntatt ma' dan il-magażin permezz tas-social media jgħidu jien għandi x'nofri, jien għandi esperjenzi x'nirrakkonta, jiena għaddejt mill-istess affarijiet jew għaddej minn xi ħaġa ġdida illi nista' naqsamha ma' ħaddieħor. U għalhekk anke nappella biex il-qarrejja da pitada huma stess jikkomunikaw magħna u joffru li jaqsmu l-esperjenzi tagħhom, joffru li b'solidarjetà iwasslu lill-oħrajn dak li huma għaddejjin minnu u kif qed jgħixuh b'mod tajjeb. Finalment nagħmlu wkoll appell lil dawk li jistgħu jikkontribwixxu jkunu parti wkoll minn dan il-proġett kif qed dan huwa din hija rivista maħruġa wkoll mill-Kulleġġ tal-Kappillani, dan huwa proġett finanzjat ukoll mill-parroċċi bil-għajnuna wkoll ta' djoċesi, kull tip ta' għajnuna. Anke permezz ta' rikramar hija milquha, anzi tkun ta' għajnuna biex il-messaġġ tagħna jasal ukoll fid-djar, imma anke għajnuna dak li huwa ħsieb, artikli, eċetera. Kull min jixtieq jikkontribwixxi f'dan il-proġett u mitlub li jagħmel kuntatt jew mal-editur inkella mal-kappillan tiegħu tal-parroċċja tiegħu. Nittamaw hekk li din ir-rivista x'intasal fid-djarkom tkun tappella kemm għalikom u għall-familja kollha tagħkom u napprezzaw ukoll kull kumment li jista' jkun hemm anke rigward din ir-rivista anke biex intejbu dak kollu li qegħdin nippruvaw nwasslu fid-djarkom. Grazzi.